Nuzam l-għom 73 minuta b'gowl l-ħor mill-izbaħ skurjat minn Juri Messijas, illi ġie l-goalkeeper ta' Sajrins jiġġol il-ballun għat-tielet darba mix-xibka. Zadda tajjeb lejn Juri de Jesus Messias li avvanza tajjeb fil-kaxxa qabel permess ta' xut fil-baxx tefa' l-ballu wara l-goalkeeper Bulgaru ta' Florjana Georgi Kitanov. Iżda l-Maruns bil-kem kellhom ċansi jifirħu għal dan il-gol il-Greens ma rebħux penalti 3 minuti biss wara. Minuta gżira skorjaw il-gol tar-rebħa meta wara l-ċieva minn azzjoni ta' free kick Juri de Jesus Messias kien fil-post it-tajjeb u fil-moment opportun u permess ta' daqqa tras minn taħt il-lasta tefa' ġewwa. Minn hawn il-qudiem gżira għalfu jikkontrollaw lil Hamrun dawn tal-aħħar minn kien il-gowl minn taħt ma offru l-ebda reazzjoni. Skor finali Hamrun Spartans. Skurjaw il-gowl ta' droma ta' Steve Borgia waħdu lil Juri Messaja li kompli avvanzhom quddiem il-goalkeeper tefa' l-ballum fir-rokna tax-xibka. L-ewwel taqsima li kien temmet wieħed wieħed. Daw gżira fetħu l-iskur meta Juri de Jesus Messaja ċieħed krossa bi Hannovs li sab lil Maxwell Maja fil-post it-tajjeb u fil-moment opportun u b'daqqa tras preċiża tefa' l-ballum fix-xibka. Gżira United kellhom saqaj. Din id-darba mill-frik.